Aktar minn 30,000 Malti jgħixu fir-Renju Unit qed juru tħassib dwar il-futur tagħhom f'dan il-pajjiż fid-dawl ta' Brexit. Fiċ-ċentru ta' Londra dan l-istazzjon żar lill-Kummissarju Għoli Malti għar-Renju Unit Joseph Cole. Laqana fl-uffiċċju tiegħu qasam magħna tħassib tal-Maltin li jgħixu fil-pajjiż li jrid jinħall mill-Unjoni Ewropea. Jekk se jkomplu jkunu jistgħu jaħdmu, jgħixu, jistudjaw u koll jekk se jkollhom aċċess għal benefiċċji soċjali kif ukoll għal servizzi li joffri l-Gvern Ingliż fosthom l-edukazzjoni u l-qasam tas-saħħa. Fil-waqt li stqarmana li hemm bosta affarijiet li grazzi għal ħidma bejn il-Gvern Maltu dak Ingliż se jibqgħu fis-seħħ bħal konvenzjoni dwar is-saħħa li saret fl-1975, tul l-intervista saret referenza l-importazzjoni ta' mediċini fejn il-Gvern ħadem biex f'każ ta' diffikultajiet minħabba l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea ma jkunx hemm għoli fil-prezzijiet jew mediċini out of stock. Il-Kummissarju Għoli Malti għar-Renju Unit spjega wkoll biex indirizza n-numru ta' tħassib fost il-komunità Maltija fir-Renju Unit qed isiru laqgħat importanti. Għamilna laqgħa wkoll il-High Commission u fejn stedinna uffiċjali tal-Gvern Ingliż li qegħdin jaħdmu fil-qasam ta' Brexit min-naħa tal-Gvern Ingliż u ftaħnija l-Maltin. Nista' ngħidlek il-konkurrenza kienet kbira ħafna, raw interess kbir, staqsew il-mistoqsijiet u nittamaw li jekk ir-riżorsi jippermettu attività bħal di nerġu norganizzawa għal-Maltin li għandna fil-komunità biex intuhom l-aħħar żviluppi li jkun għaddej fuq Brexit. Fuq kollox spjega li lilin minn Brexit Malta għandha rabta speċjali mar-Renju Unit u din mhux mistennija tinħall. Ir-relazzjoni bilaterali bejn Malta u r-Renju Unit huma eċċellenti. Però aktar importanti minn hekk, ir-relazzjoni bejn il-poplu Malti u l-poplu Ingliż hija soda ħafna u ditmu lura snin twal. Ġifieri Brexit deal or no deal, il-daw relazzjonijiet se jibqu hemmhekk, se jibqu tajbin u ħankomplu naħdmu biex kemm jista' jkun isiru iktar aħjar. Spjega kif il-messaġġ taż-żewġ gvernijiet huwa importanti biex Brexit jiddawwar f'opportunità tajba għaż-żewġ pajjiżi. Nittama li l-messaġġ li ħareġ kemm min-naħa tal-Prim Ministru tagħna, kemm min-naħa tal-Prim Ministru Ingliż, irridu naħdmu aħna bħala Kummissjoni biex nassiguraw li dan il-messaġġ li huwa pożittiv ħafna inwettquh għal ġid kemm tal-komunità Maltija fl-Ingilterra u għall-ċittadini Ingliżi li jgħixu ġo Malta. Il-Gvern Malti huwa imħejjib b'mod konkret għal kull eventwalità brabta ma' Brexit. Ġie rapportat kemm il-darba li Malta qed tagħmel dan biswiet il-qalb għaliex se tkun qed titlef wieħed mill-aqwa imsieħba fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru Malti stqar li Malta trid tkun l-aktar pajjiż mill-Istati Membri li tagħmel l-affarijiet faċli għar-Renju Unit. Edward Montebello mill-Londra għal One News. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.